Qudiemna għandna futur brillanti. Sostna dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat illi żied jgħid li l-investituri qed ikomplu jinvestu f'pajjiżna. Jien din il-ġimgħa irġajt kont qiegħed nitkellem ma' investituri barranin li jridu jinvestu ġewwa pajjiżna. Ma' investituri li qegħdin juru il-fiduċja li dan il-pajjiż jista' jimxi l qudiem. Investituri qegħdin jaraw illi dan il-pajjiż huwa s-sorpriża tal-Ewropa. Meta aħna konna ngħidulkom li aħna ħankunu l-aqwa fl-Ewropa, konna qegħdin nabbażaw ruħna fuq il-fatti. Għaliex illum sirna l-iktar pajjiż fiż-żona euro li l-ekonomija tiegħu kibret. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-viżjoni tiegħu, dik illi Malta tkun l-ekwivalenti ekonomiku ta' dak illi Dubai ifisser għal Golf Arbi u Singapore għall-Asja. Saħaq illi Malta qiegħda f'pożizzjoni unika hekk kif pajjiżna qiegħed fl-Ewropa iżda wkoll fuq l-adba tal-Afrika. Imma tara fejn tara tbassir ekonomiku, l-Afrika ħatkun l-iktar ekonomija illi tikber fid-dinja fis-snin illi ġejjin. U aħna qegħdin hawnhekk fuq l-adba ta' dan il-kontinent. Imma sallum il-ġurnata l-Afrika tfisser għalina problemi. Ħafna drabi l-immigrazzjoni din tal-Ebola. Fis-snin li ġejjin l-Afrika ħatkun opportunità. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-riżultati li kiseb pajjiżna, b'mod partikolari li qatt daqs illum f'pajjiżna ma kien hemm rata ta' qatt daqshekk baxxa. Dan fl-istess waqt sostna l-Prim Ministru li pajjiżna mixi tajjeb ukoll fil-qasam tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li dan il-Gvern ser ikun ħajt ta' kenn għal dawk li huma biżla u mhux għal min ma jrid jagħmel xejn. Huwa saħaq li ma jridx lin nies li jaħdmu tant sigħat twal iħallsu t-taxxa għal min ma jrid jagħmel xejn.